Quddiem il-faqar u tbatija li jenna naraw fl-aħħar xhur, il-Gvern għandu dmir li jisma' din il-karba u jiggarantixxi ħajja aħjar f'pajjiżna. Kien dan il-messaġġ li twassal f'konferenza tal-aħbarijiet mill-kelliema tal-Partit Nazzjonalista Ivan Bartolo u Graziella Tartprevi fid-Dar Ċentrali. Konferenza li indirizzat l-aspett soċjali b'rabta mal-Baġit 2024 li ġie ppreżentat fl-aħħar ġimgħat mill-Ministru Clyde Caruana. Ivan Bartolo qal li minkejja li l-Gvern jgħid li kulħadd sar sinjur żgħir, ir-realtà qed turina li huma biss dawk tal-qalba li saru sinjuri żgħar. Familji Maltin u Ewċin bil-kemm qed ilaħqu mal-ħajja u wħud saħansitra spiċċaw bla saqaf fuq rashom. Id-Deputat Nazzjonalista spjega li bħalissa qed naraw ħafna li qed jonfqu iktar minn kemm jifilhom. Infiq li mhux qed isir b'kapriċċ iżda qed isir għal affarijiet mill-iktar bażiċi. Nappellalhom joħorġu mill-ministeri tagħhom u jmorru jaraw tant miżerji bajnejhom u jaraw ukoll bnedmin jgħixu fil-garaxxijiet bit-trabi magħhom. Dik hija r-realtà. Ivan Bartolo ramarka kif l-aħħar ftit xhur rajna l-waiting list tal-akkomodazzjoni soċjali tiżdied minflok tonqos. Bweda fl-elezzjoni ġenerali li jinbnew aktar unit soċjali u li l-Gvern Laburista għadu ma wettaqx. Fil-fatt bħalissa hemm iktar minn 1500 persuna li qed jistennew għal housing soċjali. Buħud ifittxu l-għajnuna ta' qraba u ħbieb u oħrajn ilhom ix-xhur bla saqaf fuq rashom. Minnaħa tagħha Deputat Nazzjonalista Graziella Tartprevi iffukat fuq id-tbatija li tfal Maltin u Ewċin qed jgħaddu minna ta' kuljum kif jidher biċ-ċar li l-Gvern isihom għal kollox. Graziella Tartprevi qalet li t-tfal għandhom bżonn ta' ambjent b'saħħtu għaliex fl-aħħar 10 snin rajna 517 tifel u tifla li spiċċaw bla saqaf fuq rashom. Dan apparti diversi każijiet ta' tfal li qed jgħaddu minn abbuż online fiżiku u mentali. Pajjiżna ma jistax jibda jitlef ġenerazzjonijiet ta' tfal għax maħniex nirriformaw il-liġijiet ta' pajjiżna għal ġid u għal-realtajiet tad-dinja tal-lum. Graziella Tartprevi qalet li Child Development Assessment Unit mhux qed jagħti s-servizz meħtieġ għat-tfal kollha fil-bżonn. Bil-Gvern qed ifalli milli jindirizza l-problemi ta' żieda fil-mard sesswali u sistema ta' pajjiżna qed tfalli milli tipproteġi lil vittmi ta' vjolenza domestika. Kien hawnhekk fejn il-Partit Nazzjonalista sqari li qed jistenna li l-Gvern verament jagħti Malta ġusta u trasparenti fejn persuna tieħu dak li ħaqqa għax hi eligibbli u dak li hu tagħha jittieħed kif imissa u meta u suppost.